It-tfal li kienu parti mill-grupp ta' migranti irregolari li daħal f'pajjiżna nhar il-ħamis li għadda ma nżammux f'detenzjoni. Dan kien ikkonfermat minn kelliem tal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali. Intqal li minn madwar 30 tifel u tifla, 15 minnhom intbagħtu fiċ-ċentru miftuħ tal-minorenni fil-Fgura, filwaqt li l-oħrajn qegħdin joqogħdu fil-binja li tintuża l-att tal-voti fin-Naxxar flimkien mal-familji tagħhom. B'hekk fin-Naxxar intbagħtu madwar 98 persuna. Din il-miżura ttieħdet wara li fl-aħħar xhur il-Gvern għamel impenn ċar li ma jżommx tfal imsakrin f'detenzjoni. Tul il-jum tas-Sibt baqgħu jippersistu l-problemi fil-komunikazzjoni bejn l-immigranti irregolari u l-Pulizija. Għal diversi ħinijiet l-immigranti deru li mhux qed jikkoperaw mal-Pulizija. F'mument minnhom l-immigranti deru wkoll li se jipprotestaw e kif bdew jgħidu freedom, freedom. Dan wara li raw il-kameras tal-medja fuq il-post, iżda s-sitwazzjoni kienet waħda taħt kontroll il-ħin kollu, anke jekk fuq il-post mar ukoll l-Aġent Kummissarju Rejza Mit. Fil-preżenza ta' membri minn għaqdiet mhux governattivi kien deċiż biqbil li għalissa l-immigranti jibqgħu in-Naxxar sakemm isiru testijiet mediċi. Wara nhar it-tnejn wara li kienu kompluti testijiet mediċi, il-grupp kollu jittieħed lejn Lister Barracks. Il-kumplament tal-immigranti li ddaħlu fil-jum tal-ħamis ittieħdu fiċ-ċentru ta' detenzjoni ta' Ħalsafi. B'kollox il-ħamis li għadda daħlu 257 immigrant mill-Afrika u l-Lvant Nofsani u dan kien l-akbar grupp ta' immigranti li ddaħlu f'pajjiżna matul din is-sena. Intant il-membru parlamentari Ewropew Miriam Dalli reaġixxiet għall-aħbar dwar l-inizjattiva Frontex Plus li tħabbret mill-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström fl-aħħar jiem. Malmström qalet li Frontex Plus għandha tieħu post l-operazzjoni Mare Nostrum imħadma mit-Taljani fl-aħħar xhur. Miriam Dalli qalet li Frontex Plus tidher li hija pass fid-direzzjoni tajba, iżda hemm bżonn li din tkun ibbażata fuq regoli definiti u realistiċi. Żidet tgħid li jekk l-Unjoni Ewropea trid issolvi s-sitwazzjoni tal-immigrazzjoni irregolari fin-naħa t'isfel tal-Unjoni Ewropea, inkluż f'Malta, trid tifoka fuq soluzzjoni fit-tul illi tinvolvi l-Istati membri kollha. Dalli qalet li kif il-Kummissjoni Ewropea aċċettat li ma kienx ġust li pajjiż wieħed iġorr ir-responsabilità tas-salvataġġ tal-immigranti, issa għandha tara wkoll li jkun hemm qsim ġust tar-responsabbiltà meta l-immigranti jiddaħħlu l-Ewropa.